ċempluli u għaluli isma għaluli id-deċidejna namlu lek PET scan. Id-deċidew li għamlu li din il-PET scan, nistenna batu li appuntament, l-essa biex imur ċempluli isma skużani imma l-ermor tal-lum ħajjit tardja ma nix għamlu jilek. Għaluli issa nħallu jumejn oħra u reġu batu għalija. Arġajt preparajt ruħi u kollox, ċempluli isma skużani ma tistax tiġi għalix il-magna nkissrit. Illa miettilom ma jistax ikun. U reġu postponaw li għallu. Dal-għodu nesta bdejt il-bira li għandi nikol u dal-għodu sajna, iċemplu li dal-għodu tiġiex għax maħnix ħanamlu. Għettilom jina bla saħħa u bla klim u nervuza u uħatoqtluni qabel ma joqton il-kan. Għettilom ġan għettim xej u għat mu jgħamil xej. U fejn il-responsabilità? Jaf bija l-gvern li kull darba għet jitħassru l-appuntamenti. Jaf li l-pazjenti mu miex toys mu miex guinea pigs. Li l-mart ħat ma jisib tarfu. Inni sena bil-kanser fuqi. U jisna għet nixrob l-in maċ minna nieħu xej. Issa, I can't take it in anymore. Ma niflax.